Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ninnofru da' s-sagrifiċu tal-Quddisa għal-Ruħ Marija u Żarenu mifsud. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lin-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, nroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti b'ħafna grazzi tkattar lil popli li jemnu fik. Ħares bit-tieba lejn dawk li ħtart għalik biex kull min twilet mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija jimtela bħajja ta' dejjem u jgawdi jelena bla tmiem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kapijiet tal-Lut u x-xjuħ u l-kittieba meta raw il-kuraġġ li beħ Pietru u Ġwanni kienu tkellmu, baqgħu mistaġba bihom għax kienu jafu kemm dawn kienu nies sempliċi u bla tagħlim u fehmu sewwa li kienu nies ta' madwar Ġesu. Imma meta raw ir-raġel li kien imfejjaq wieqaf hemm ħdejhom ma kellhom ħila iwieġbu xejn. Imbagħad ġaluhom joħorġu barra mis-Sinedriju. Qagħdu jitħattu bejniethom u bdew jgħidu: se nagħmlu bihom dawn in-nies? Għax in-nies kollha ta' Ġerusalemm jafu li dan il-miraklu sar permezz tagħhom u dan aħna ma nistgħux niġħduh. Imma biex dan ma jixteritx aktar fost il-poplu, ejjew nedduhom biex ma jsemmu dan l-isem ma' ħadd iżjed. Għalhekk reġgħu sejħulhom u ordnawlhom biex b'ebda mod ma jitkellmu jew jgħallmu fl-isem ta' Ġesu. Imma Pietru u Ġwanni weġbuhom: ejdulna intom jekk sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla, għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Imbagħad reġgħu għeddewhom u telkuhom għaliex minħabba l-poplu ma rfux kif jaqbdu jikkastigawhom għax kulħadd kien qiegħed jagħti glorja lill-Alla għal dak li ġara. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: niżik ħajr mulej tal-li weġibtni. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax għal dejjem it-tieba tiegħu. Qawwa tiegħi u għana tiegħi il-mulej u kien għalija s-salvazzjoni tiegħi. Għajat ta' ferħ u rebħ fl-erejjex tat-tajbin
il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila, niżikħaj il-mulej tal-li weġibtni. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuwa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Mammux imma nibqanejx u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħakarni tassew il-mulej iżda ma telaknix għal-mewt. Niżikħaj il-mulej tal-li weġibtni. Iftħuli il-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nrott ħajr lill-mulej. Dan hu bieb il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu, niżikħaj tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Niżikħaj mulej tal-li weġibtni. Alleluja, alleluja, alleluja. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li qam mill-imwiet filgħodu kmieni fl-ewwel jum tal-ġimgħa, Ġesu der l-ewwel lil Marija ta' Magdala li minnha kien keċċar Sebaxjaten. Dejn marret ħabbar kollox lil sħabu li kienu qalbhom sewda u jibku. Imma dawn meta semmewha tgħid li jew kien ħaj u li ratu ma jemnuwiex. Wara dan, wera ruħu taħt sura oħra lil tnejn minnhom huma u sejrejn bil-mixi lejn ir-raba. U huma reġgħu lura u taw l-aħbar lill-oħrajn, imma anqas lil dawn ma jemnuhom. Fl-aħħar wera ruħu lil 11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom jibsa la ma jemnux lil dawk li kienu rawh wara li qam mill-imwiet u qalilhom morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Il-kelma tal-mulej. Fl-ewwel qari smajna dejn l-istqarrija ta' Pietru u Ġwanni meta ġew imsikta biex ma jitkellmux fuq Kristu. Ejdulna intom jekk hux sew quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla. Għax aħna ma nistgħux u ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Il-Vanġelu għandna l-istess missjoni, fl-aħħar mill-aħħar Pietru u Ġwanni qed jgħidulhom aħna l-missjoni li tagħna l-mulej hu li nkunu ħabbara li Alla huwa ħaj, li Kristu huwa rebbieħ fuq il-mewt u aħna xhieda ta' dan. L-istess il-Vanġelu kif rajna meħud minn San Mark, Ġesu iċanfar il-11 għax m'emmnux lil xandar oħrajn. Ma jemnux fil-bidu lil Marija ta' Magdala, ma jemnux lil żewġ dixxiepli oħra aktarx li dawn kienu id-dixxiepli ta' Emmaus, però Marku għad-differenza ta' Salluqa jgħidilna biss kif rajna dolodu der il-żewġ dixxiepli oħra li kienu sejrin fir-raba. Imma mbagħad jerġa' mill-ġdid iġġedded u jagħtihom din il-missjoni. Morru u xandru l-Evanġelju. Din eżies hija l-missjoni tiegħi u tiegħek. Ħafna drabi dejn aħna infarfruha minn fuq spallejna.
Għax ngħid imma dik problema tas-saċerdot. Dak is-saċerdot irid joqgħod jippriedka, irid joqgħod ixandar l-Evanġelju. Dawk il-katekisti għax dak xogħolhom li joqogħdu jgħallmu l-itfal. Din hija l-missjoni ta' kull min huwa mammet. U nixtieq nagħmel mistoqsija l-ewwel qabel kollox, għax forsi ħafna drabi din ma wettquwiex aħna l-koll li aħna mamdin, għax ngħixu il-fidi tagħna b'ċertu toqol. X'inhu dak li żamm li ma ħallihomx bil-qiegħda maqfulin id-dixxiepli imma ħarġu u bdew ixandru l-aħbar ma' kullimkien li Kristu huwa ħaj. Għax qalbhom imtliet bil-paċi tiegħu. Għax huma għamlu esperjenza tiegħu. U allura bħal meta int tirċievi aħbar sabiħa f'ħajtek ma żommix għalik imma tibda tgħidha ma' kulħadd, ma' kull min tiltaqa'. U jien dan li jinkwitani ftit u ngħid imma aħna bħala Nsara għandna fina dan il-ferħ li aħna nemmnu fl-imħabba ta' Kristu, li Kristu qam biex jiena ngħix. Inħossa verament dan ir-rigal ta' Kristu l-xoxt li qajjimni għal ħajja li ma tispiċċax ġo qabar. Aħna lill-uliedna x'fidi qegħdin ngħaddulhom? Il-fidi tal-proċessjonijiet, il-fidi tat-tradizzjonijiet, jew il-fidi il-ferħ veru li jġib Kristu fil-qalb ta' min jemmen. Hawn qiegħda d-differenza eżies. Ejjew nitolbuh verament il-mulej li jagħmilna xhieda tiegħu. Imma biex inkun xut tiegħu jien irrid narfu f'ħajti. Irrid inħobbu, irrid nateħħini. Mhux kollox kważi inkejjel kemm seddu mill-quddiesa, kemm seddu mill-priedka, kemm se ndum nitlob, kemm se jdum hekk. Fejn hi l-fidi tiegħi? Kuntent li n-nisrani? Il-mulej Alla li ltqajt miegħu der li fil-ħajja tiegħi, meta jien ngħid der li ma jfissirx li rrid ikolli xi viżjoni ta' barra minn hawn. Imma li jiena stess inġarrab il-ferħ tiegħu f'qalbi. U bħal Marija ta' Magdala ma' kull min niltaqa' nista' ngħid rajt il-mulej missejtu f'ħajti. U ngħin l-oħrajn jiltaqgħu mal-mulej rebbieħ. Ejjew b'fiduċja nersqu għall-mejda tal-kelma u tal-ħobs, aħna li qegħdin niċċelebraw bil-ferħ il-qawmien ta' Kristu. Biex fil-Knisja ma jonqsu qatt il-vokazzjonijiet tal-Ministru tax-Xandir tal-Kelma u tas-Sagramenti nitolbu għall-mexxejja kollha tal-ġnus biex jarfu li l-mulej ta' ħajtu mhux biex jaħkem fuq il-poplu iżda biex isalva l-popli. Għamel li dawn ukoll jaħdmu flimkien għal waqfien minn kull gwerra u għal paċi dejjema nitolbu. Għalina l-koll sabiex nagħmlu esperjenza vera ta' fidi tal-preżenza ħajja ta' Kristu fina nitolbu. Għal ġenituri biex jarfu jgħaddu il-fidi lill-uliedhom, il-fidi li turi il-ferħ ta' Kristu nitolbu. Nitolbu għal-morda tagħna, għal dawk il-persuni li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar.
biex huma wkoll f'dawn il-persuni iħossu l-preżenza ta' Kristu u sibu kull faraġ u għajnuna fid-dbatija tagħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu t-talb personali tagħna. ħares mulej Alla lejn il-Knisja tiegħek li qiegħda tiċċelebra bil-ferħ il-misteru tal-Għid. Għatina li aħna wkoll immexxija mill-Ispirtu nkunu tassew xandara ta' Kristu rxost, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li dawn il-misteri tal-Għid iqanqluna dejjem ħalli rroddulek ħajr biex il-fidwa li inti tajtna tibqa' taħdem fina bla qiegħda u tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom, nerfu qlubna il fuq, niżuħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek iżda b'ferħa akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-Għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħa id-dunubijiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu erret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni
u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Jew ma nistħux quddiem kulħadd nuru l-ferħ tagħna fl-imħabba li Alla għandu lejna. Mhux ta' bxejn is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu talabna biex il-Alla insejħulu b'missierna għax hekk hu tassew għalina. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u l-mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek ħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti s-sema u l-ard, Alla kbir
sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Qaddis, qawwi, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjieba, tkun imbirek mulej, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn il-poplu tiegħek u bħalma oġbok iġġeddu bil-misteru tal-ħajja ta' dejjem, għatih ukoll li jasal fil-qawmien mill-imwiet f'ġisem imsebbaħ bin-nuqqas ta' taħsir bi Kristus Siedna. Ngħidu tliet Ava Marijiet illumna Marija nofruhom hekk għall-immigranti tagħna biex huma wkoll jkunu kapaċi jgħaddu l-fidi tagħhom lill-uliedhom. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Ir-roddu ħajr.